Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Tonio Fenech kellu biss kliem negattiv għall-budget 2015. Budget illi ma kellux direzzjoni ekonomika, mhux ma kellux direzzjoni ekonomika ċara, laqqas kellu direzzjoni ekonomika. U li meta jiġi biex iqassam jagħmel dan b'mod illi mhuwiex ġust. Tonio Fenech li meta kien Ministru tal-Finanzi dejjem falla il-miri ekonomiċi li jagħmel stess iddiskriva il-budget bħala bla qafas ta' strateġija. Qisu ċikċi fogu, hekk niddiskrivi jien, la għandu qafas ta' strateġija la jsemmi s-setturi u anqas taħt li s-setturi ma jgħidx inizjattivi sa jieħdu, imma jispara hekk ħafna idejat, ir-realtà mhuma xejn aktar minn idejat u fil-konkret mhuma xejn. Meta mistoqsija reazzjoni tiegħu dwar il-miżuri drastiċi li qed jieħu il-Gvern biex jattakka l-abużi u d-dipendenzi soċjali, Tonio Fenech qal il-Partit Nazzjonalista kien diġà ħaħsib din il-problema. Il-Benefit Fraud Unit illi twafqet taħt Gvern Nazzjonalista twafqet biex jiġilet l-abbużi, ġifri Gvern Nazzjonalista preċedenti ġielet l-abbużi. Fenech sostna wkoll il-viżjoni ekonomika tal-Kamra tal-Kummerċ ġiet injorata kompletament. Madankollu fi stqarrija l-Kamra tal-Kummerċ ikkontradixxi dan. Hija saħqet li żewġ prijoritajiet ewlenin tal-budget, jiġifieri li titnaqqas id-dipendenza soċjali u l-konsolidazzjoni fiskali għandhom l-istess ħsieb tal-viżjoni tal-Kamra tal-Kummerċ. Bħala reazzjoni għal dak li qal Tonio Fenech, il-Partit Laburista fi stqarrija sostna li l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin jiftakru sew il-budgets ta' Tonio Fenech u għalhekk jistgħu jqabbluhom ma' dak ippreżentat il-biera. Intqal il-budgets ta' Tonio Fenech kienu jkunu mimlija kontijiet ta' dawl-ola, fjuwil ola, inċertezza u għoli fil-prezzijiet, taxxi li jidru u oħrajn moħbija u fuq kollox skużi għaliex ma jistax iżomm il-wedit tiegħu.